Il-kumpanija Teatru Rjal settella pantomima bl-isem ta' Alice f'dal pajjiż tal-Meravilji, bi produzzjoni artistika ta' Paolo Testa u direzzjoni ta' Brian Muscat mill-ġimgħa 26 ta' Diċembru sas-Sibt 3 ta' Jannar f'Dar il-Mediterran il-Belt Valletta. Din il-pantomima se żomm it-tradizzjoni tal-attività teatrali adattata għal familja kollha, bi produzzjoni ta' livell għoli f'dak li skript, dwal, kostumi, xenografija, kant u koreografija professjonali bl-aqwa elementi tal-mument fil-qasam tal-ispettaklu lokali. One News tkellem ma' Rodney Gauci li għat 8 sena konsekuttiva qed jinterpreta il-parti tad-dama f'din il-produzzjoni teatrali. Din is-sena il-pantomima Maltija jisimha Alice f'dal pajjiż tal-Meravilji. Ovvjament, dal-isem mill-ewwel qisu itik hint ta' fuq xiex titkellem l-istorja u s-suġġett, però Alice f'dal pajjiż tal-Meravilji titratta dualità ta' dawn il-meravilji, ġifieri għalkemm aħna ngħidu jiġu dawn l-affarijiet il-meravilji għas titwemnu, pereżempju, imma hemm ukoll is-sens ta' isma' aħna ta' pajjiż żgħir li aħna dak li nexxilna noħolqu, dak li għandna llum il-kultura li għandna, l-festi, il-ħobs tal-Malti, u l-affarijiet forsi kultant nieħdu for granted, imma fil-verità huma patrimonju kbir tagħna u l-kultura tagħna. Wieħed jista' jibbukja l-biljett tiegħu għal din il-pantomima mis-sit uffiċjali ktrmalta.com jew permezz tat-telefon fuq 9947 6468.